dik li tar ħaġa li tweġġani. F'kull viżit li nagħmel, f'kull qali kolli. Kienu t-tfal jibgħatu. Għax mamma kienet temmen illi jekk aħna kellna ċ-ċans u l-opportunità il-ġenituri tagħna mexxewna l-qudiem, edukawna u tallimna l-iskola, hemm oħrajn li ma kellhomx dik l-opportunità. Xtaqt ukoll insirhom. Kienet il-ħolma tiegħi li l-insirhom u l-insirhom bħal mamma tiegħi. Illi nkun preżenti. Imma jkun hemm momenti li taqbiżli. Jekk pereżempju Ġorġa trid xi ħaġa issa ma s'issa. Nurija li mhux bil-fors kollox jiġi dak il-ħin u bdejt nibża li mhux se nkun mamma tajba. U allura ġemma bdejt ngħid naħseb aħjar tepaġu fija l-bejn. Kien iqum Robert, kien ipoġġija fuq u kienet torqod. Meta kienet tibki bil-lejl. Nkella kien iqum jippassiġġa fil-kurutur bija u kienet toqgħod fuq. Li tgħix il-ħajja, naħseb l-isbaħ stejjer nagħmluhom mhux fuq Insta Stories, mhux fuq Facebook Stories. L-isbaħ stejjer nagħmluhom meta ngħixu l-ħajja reali. Dr. Lidja Bela, il-mistiedna li jmiss fuq Kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.